il-pitch lura. Din kienet lajta ta' residenti Birzebbuġin li dalgħodu ħarġu juru l-għadab tagħhom għal wedi mhux miżmuma mill-Gvern Nazzjonalista. Fil-baġit tal-2010, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wiegħed lir-residenti ta' Birzebbuġa li kien ser jibda x-xogħol fuq dan il-proġett. Pitch li kien ilu magħluq għal aktar minn 8 snin wara ħsarat kbar li kien ġarra bl-estensjoni tal-Freeport li tinsab 3 metri bis-silbot fl-2002. George Farrugia, l-President tal-Klabb tal-Water Polo ta' Birzebbuġa, spjeganna dbatijiet kbar li qed jgħaddi minnhom dan il-klabb minħabba d-dewmien sabiex jibdew dawn ix-xogħlijiet. Nistennew 10 snin, nitħabtu 10 snin tela ġenerazzjoni sħiħa ta' żgħażagħ Birzebbuġa bl-ebda faċilità sportiva, min kellu l-flus, min għandu familji b'żewġ karozzi seta' jtella tfal irħula oħra, imma mhux kulħadd seta' jaffordi. Konsegwenza ta' dawn il-ħsarat, il-Klabb tal-Water Polo ta' Birzebbuġa kien kostret li jħallas mijiet ta' euro kull sena sabiex it-tfal ta' Birzebbuġa jingħataw it-taħriġ tagħhom fil-pixxina nazzjonali f'Talqroq. Tkellimna ma' Simon Kutajjar, għallim tal-hawn dwar il-problemi li jaffaċċjaw bħala klabb sabiex jgħalmu l-tfal ta' Birzebbuġa dan l-isports. Aħna ovvjament noħduhom il-pixxina nazzjonali. Hemmhekk għandna it-tfal ikunu miġburin kollha f'salt. Il-problemi huma li ma tkunx se taqsamhom face groups. Allura jkollok slot u trid tidħol fih. Noħduhom darbtej fil-ġimgħa kieku jkollna l-faċilitajiet tagħna nkunu nistgħu nagħmlu kuljum kif jagħmlu klabb oħra. Wara pressjoni kbira mill-Kumitat tal-Water Polo u kif ukoll mill-Partit Laburista sabiex jitkomplew ix-xogħlijiet, il-bieraħ fil-għaxija, ftit sigħat biss qabel il-protesta, ħareġ dan it-tender sabiex jinbdew ix-xogħlijiet li ilhom fuq l-ixkaffa 9 snin sħaħ. Fid-dawl ta' dan l-aħħar żvilupp, ir-residenti ta' Birzebbuġa qalu li ser ikomplu jagħmlu l-pressjoni sabiex issa l-Gvern iżomm kelmtu u x-xogħlijiet jitlestew mill-aktar fis possibbli.